2000 km, 7 pajjiżi fi 11 il-ġurnata. Wara 17 il-ġimgħa ta' taħriġ u preparazzjoni llum 42 voluntier telqu minn pajjiżna sabiex jibdew l-avventura tagħhom. Avventura li titlaq minn Praga u tiġi fit-tmiema Sarajevo. L-organizzazzjoni Life Cycle twaqfet fl-1999 u ta' kull sena fix-xhur sajfin torganizza maratona ċiklistika bilan li jinġabru fondi għal Renal Unit. Mela, daw għandhom bżonn ħafna carbohydrates, allura main dishes tagħhom ikunu pasta. Irrid nwaħħal it-tabelli minn fejn għaddu ċiklisti. Ovvjament dis-sena għandna sponsorship ukoll għal GPSs u kull ċiklist għandu GPS ukoll. Ġifieri x'aktarx l-aħħar sena li nkunu qegħdin nwaħħlu t-tabelli. Fil-ġurnata għandna xi 250 km. L-għada jaf ikollok another 200. Meta jkollok dak it-tul, tifhem dbati wkoll. Nkunu hemm ġifieri jekk forsi nqalgħu xi injuries jew naraw anke ċ-ċiklisti jekk ikunu x'jistgħu jibqgħu għaddejjin jew le, ġifieri jkun hemm ċirkostanzi fejn aħna stess ngħidulhom biex anke jieqfu. Din is-sena ser jieħdu sehem 21 ċiklist. Magħhom hemm ukoll paramediċi voluntiera li jieħdu ħsieb iħejju ikel u watt ta' tekniċi. Kull min ixtieq jgħin f'din il-kawża jista' jibgħat SMS jew iċempel fuq in-numri li qed jidhru fuq l-iskrin. Naħseb anki għall-ċiklisti psikoloġikament jekk ikollok is-sapport tan-nies hawn Malta iktar, tkun faċċjat minn xi telqa ma tispiċċa qatt, torqod fl-art bil-lejl qed tiekol affarijiet, l-veru bażiċi, xita, xemx u affarijiet hekk. Meta tkun taf li għandek is-sapport tan-nies Malta iktar tagħmel sforzu.